Sensiela ta' ċertifikati pożittivi minn istituzzjonijiet barranin issa kien imiss lill-Bank Ċentrali ta' Malta li fl-aktar pubblikazzjoni riċenti dwar il-prospetti ekonomiċi ta' pajjiżna, l-esperti tiegħu ħassew li għal darb'oħra kellhom jirrevedu l fuq id-tbassir għad tkabbir nazzjonali. Dan fl-istessin illi baxxew id-tbassir tagħhom dwar id-deficit tal-Gvern, ir-rata tal-qatt u anke dik tal-inflazzjoni. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali jgħidu li meta sar id-tbassir kienu għadhom ma ħarġux iċ-ċifri uffiċjali fuq it-tkabbir ekonomiku tat-tielet kwart tas-sena. Dawn iċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika kienu ferm aktar pożittivi minn dak imbassar mill-Bank Ċentrali, tant li l-ekonomisti stqarrew li eventwalment se jkollhom jerġgħu jirrevedu l fuq id-tbassir tagħhom għad tkabbir ekonomiku. Ifisser ukoll li se jkun hemm bżonn reviżjoni oħra l-isfel fil-każ tad-deficit u d-dejn nazzjonali. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali sostni li d-domanda domestika tibqa' l-mutur ta' tkabbir, speċjalment għax il-konsum privat u l-investiment huma sostnuti. Fejn tidħol l-esportazzjoni, il-qasam tas-servizzi xprunat mit-turiżmu u mbassar li se jwassal għal tkabbir sostanzjali. La darbu magħruf ukoll li l-andament turistiku sorprenda lil kulħadd bl-irkupru jiġi ferm qabel maħsub u żieda fit-tħul hi qawwija. L-inflazzjoni mistennija tonqos b'mod gradwali sakemm tiġi lura l-2% fl-2026, filwaqt li r-rata tal-qatt mistennija tibqa' taħt it-3%. Interessanti il-fatt li l-Bank Ċentrali huwa ferm aktar ottimist mill-Gvern innifsu fejn jitlu l-finanzi pubbliċi, tant li jbassar li d-deficit din is-sena se jkun ta' 4.6% u mhux 5% kif qed issostni l-amministrazzjoni. Anke s-sena d-dieħla tbassir tal-bank għad-deficit huwa inqas minn dak tal-Gvern u skontu mistenni jonqos għal kważi 3% sal-2026. Id-dejn nazzjonali hu proġettat li jibqa' ferm taħt is-60%. Ir-reviżjoni tal-Bank Ċentrali bħal dik li għamlu istituzzjonijiet oħrajn tindika li l-ekonomija tagħna qed tkompli tissorprendi lill-esperti. Filwaqt li pajjiżi oħra tikomplu jirrevedu l-isfel it-tkabbir ekonomiku rispettiv tagħhom, pajjiżna jibqa' oażi ta' suċċess.